Preview. Preview. Antonello Bella jisemmilkom u jagħtikom merħba 18 il-programm mis-sensiela Formula Predictor. Jirritorna il-kampjonat tal-Formula 1 wara l-waqfa tas-sajf u jerġa' jirritorna il-programm tal-previżjonijiet flimkien miegħi u ma' Wayne Mikallef. Wayne, insellimlek. Nsellimlek Antonello, kellna ovvjament din il-waqfa tas-sajf bil-mod il-mod l-isport qed jerġa' jibda kif il-futbol issa ħa niġġeneraw il-Formula 1. Jiġifieri nerġgħu lura għall-iskeda normali tal-weekend issa kif inħobbu aħna. Eżattament, iktar xogħol għalija speċjalment, imma issa naraw naqa' kif se nkampaw l-affarijiet anke f'diversi novitajiet illi l-Kamra Sportiva qed tagħmel fir-rigward tal-Jowheld, anzi tal-VBET Malta Premier League. Mela, naraw naqra s-sitwazzjoni attwali fejn tidħol il-kampjonat ta' Formula Predictor, ħallejna lil xulxin 27 indaqs u wara l-Ungerija is-sitwazzjoni reġgħet rad il-Wayne jieħu 3 punti vantaġġ fuqi 33-30 għalkemm sinċerament fuq dak li ġara l-Ungerija aħjar hekk. Le, int fiex li tal-kontent ċerta mill-Ungerija żgur. Le, m'għandix dubju, mhux se niddejjaq ngħid Voldiri illi spiċċajt taħt il-podju nibki għaliex kelli nkun jien biex jilmek Laren terġa' tirbaħ tellieqa. Imma issa rridu nħarsu l-qudiem għall Grand Prix tal-Olanda li ħajkonna fit-tmiem il-ġimgħa u nibdew għaldaqstant billi naraw x'ħad tkun l-akbar sorpriża min-naħa tagħna u din id-darba jibda s-Sur Wayne Mikallef. Mela, sorpriża għandi waħda f'moħħi li ġejja minn qalbi iktar milli minn moħħi, ma jiena naħseb li Alonso lura fil-punti. Il-Aston Martin uriet titjib signifikanti fl-Ungerija bix-xassi upgrades ġodda ta' Newey, ġifieri fil-kantunieri diġà diskutejni għal ġimgħa li għaddiet votaw risposta naħseb li l-Aston Martin għamlet qabża kbira quddiem. Issa l-Honda mistennija ġib xi upgrades, mistennijin jibdew at the back of the grid, però xorta waħda nemmen li din għandha tkun trakka tajba l-Aston Martin fejn ħafna dwawar ma tantx għandek straight fit-tul. Jien naħseb Alonso huwa kapaċi jikseb post mal-ewwel 10. Bla ma ninsew il-possibilità ta' inċidenti illi jista' ukoll ikollna ġewwa appuntu l-Olanda f'din li hija l-aħħar dera ta' Zandvoort għalissa fil-kalendarju tal-Formula 1. U ġara darba qegħdin l-Olanda, ġara darba qegħdin ġo Zandvoort, jiena bħala sorpriża se nagħmel din it-tbassira li m'għandix taqsam mat-trakka sa ċertu punt. Dan il għaliex jien qed imbassar illi f'dan l-aħħar tmiem il-ġimgħa quddiem il-pubbliku lokali tiegħu Max Verstappen iserraħ li moħħi u jħabbar illi anke s-sena d-dieħla ser jibqa' mat-tim tar Red Bull. U qed ngħid li hija sorpriża għal fatt illi ħafna kienu xnijat jew Verstappen se jitlaq, jew nkella x-xnija l-oħra ma tantx nixtieq insemmi li Verstappen jiċċaqlaq ma' ċertu tim,
Però jiena darba ngħid Max to stay with Red Bull joħroġ l-announcement matul it-tmiem il-ġimgħa tal-Olanda għalfin din l-logħba tagħna, ovvjament l-announcement mill-ħamis il-qudiem Wayne. Jekk inti taqbel wara kollox. Immorru issa għall-akbar diżappunt. Mela, min fil-fema tagħna naħsbu li ser jiddeludi l-iktar ġewwa l-Olanda din id-darba jiddispjaċini għat-tifożi imma naħseb li d-darba la Leclerc u laqqas Hamilton ma jagħmluha fuq il-podju. Nemmen li din hija power circuit u jista' jkun lil Ferrari għandhom tikkażira żvantaġġ ħdej timijiet oħra. Wayne. Jiena ħa nagħmel għażla forsi qatta minni dan it-tip, ħa nażel mhux riżultati jew hekk. Imma ħa ngħid li iż-żewġ karozzi Williams ħajġu lapped minn tal-inqas darbtejn. It-trakka hija qasira, il-karozzi jisom donnom kollha u rew xi titjib, l-karozza li kull ġimgħa rajta tmur lura hija l-Williams. U bekk ħa ngħid li hawnhekk ħajbatu hija trakka l-istess ħafna kantonieri x'għandhom ix-xassi batuta, aerodynamics batuti, jien ngħid li ġiex Williams jiġu leb darbtejn minn tal-inqas mit-tellieqa. Għażla interessanti u hija ħasra minħabba l-fatt li l-Williams nafu wkoll kemm hawn partitarji lokali illi isegwu lil dan it-tim. Tajjeb wis, din il-ġimgħa għandna punt iktar għaliex għandna il-tella sprint għaldaqstant naraw naqra min naħsbu li se jirbaħ it-tella sprint u se nħalli fidejk Wayne. it-tellieqa sprint hawnhekk jieħodha Max ngħid. Tal-Olanda ħalli ħolqajek naqrek on the spot kienet għax nżejt biha l-sprint ngħid il-verità. Iġifieri ħammur għal Max jirbaħ quddiem il-home crowd. Possibbli. Jiena min-naħa tiegħi ser ngħid illi ser ikun Antonelli illi ser jirbaħ dina it-telqa sprint tas-sibt. Mercedes illi b'test session waħda naħseb li se jkollhom vantaġġ li s-sibt jistgħu japprofittaw minnu b'mod komdu. Mela, immorru issa biex naraw min naħsbu li ser jieħu il-pole position is-sibt wara nofsinhar. U anki hawnhekk jien ħanilab il-karta Andrea Kimi Antonelli. Mill-ġdid naħseb illi il-Mercedes ser tkun veloċi s-sibt u naħseb illi Antonelli kapaċi jikkapitalizza minn dan il-fatt. Wayne. Jiet indeċiż bejtni ħan nerġa' nieħu naqa' riskju. Indi qed nilab naqa' rejdi ġimgħa. Ħan ikkontentak. Tieni ċans hux. Ħan ikkontentak naqra hekk ukoll iktar ħan ikkontentak iktar għax kont li ħala riskju ħan ngħid li Lando Norris jieħu l-pole. Hija trakka li jħobb, trakka naħseb li suits him well u dan l-istaġun nemmen qed isuq aħjar milli saq fl-istaġun vera mal-kampjonat. Like qed jimpressjona. Sewa, issa naraw ikollokx raġun inti. Mela, mis-sibt immorru għal-ħadd, ejja ħalli naraw min naħsbu li ser jispiċċa fit-tielet post. U naħseb li inti trid titkellem issa Wayne. Ħalla ta' balata ġejja ħan semmi kull tim, issa jmiss li nsemmi l-ħomor u ħan ngħid Leclerc fit-tielet post. Hemm xi raġuni wara l-għażla? Ħajjek, il-Ferrari jisom dejjem ikunu there or thereabout f'kull tellieqa, però dil-ġimgħa ma nemmenx li għandhom biżżejjed biex jirfu, imma għal podju naħseb jaslu. U jekk ikolli nażel xufier tal-Ferrari biex iġib podju, naħseb nażel il-Leclerc, ma nafx fejsni għandi gut feeling.
Jiena min-naħa l-oħra il-gut feeling tiegħi qiegħed favur is-sur George Russell illi jispiċċa fil-tielet post tal-Grand Prix ta' l-Olanda. Da Russell ma jistax ikun jibqa' jaqla mingħand Antonelli, naħseb li x'imkien irrid jirrispondi jekk dejjem irid iħalli it-tamit tal-kampjonat ħajjin. U considering li l-Mercedes se tkun veloċi, nemmen illi Russell ser jipprova jagħmel minn kollox biex għall-inqas jitla' fuq il-podju din id-darba. Mit-tielet għat-tieni naraw min naħsbu li se jispiċċa fit-tieni post. Jiena hawnhekk għandi dilemma, imma nafu kemm din it-tellieqa hija tellieqa mimlija inċidenti. Issa jien se nieħdu riskju u se ngħid Max Verstappen quddiem il-poplu tiegħu jirnexxielu jikseb podju illi se jkun ġej anki grazzi għal possibilità ta' safety car. Naħseb illi strateġija li sertejn eventwalment il-Max jitla fit-tieni post quddiem niesu fl-aħħar dera tal-Grand Prix ta' Zandvoort għalissa. Wejn? Jiena inti semmejt il-George Russell fit-tielet posti naħseb ħajmur waħda aħjar, pożizzjoni aħjar jispiċċa fit-tieni. George Russell għandu għal xi jirrispondi, il-pressjoni qiegħda fuqu biex jipperformja u naħseb hawnhekk kapaċi jwieġeb imqarb it-tieni post. Tajjeb ħafna. Mela, fl-aħħar u mhux l-inqas min naħsbu li se jirbaħ il-Grand Prix ta' l-Olanda. U hawnhekk Wayne, inħalli fidejk. Il-mintu s-daħal għazet, ma kienx moħħi, pero rajt kif għaziltom u ħadulek. Xiex? U dak huwa l-Antonelli. Kont ħatazlu? Ejt li jinti għalfej Antonelli, u mhux jien. Mela, jien aktar kontet naħseb ma nafx effett inħoss li Norris jirbaħ di wkoll, imma ikun qed nieħu riskju. Ħa nilgħab lop mentali waħda la Rosberg u ħanażillek l-Antonelli għax naf li ħatażlu. U he's the safest option ukoll. Qed oġġi ta' klassifika, jiġifieri pratikament ħajmur għal kull taliqa bħala favorit dan. Jiġifieri m'għandix għax nislef billi nażlu. Tajjeb ħafna, mela. Ejdli, Antonello. Le ta' ma ħattulejx. Ma ħattulekx? Ma ħattulejx. All right. Anzi, din id-darba ħanilab riskju ieħor, Voldieri, Max. Le, Max ġa tajtu t-tieni. Ser inkun qed imbassar illi ser nitlaq biex nara il-lob tal-ħadd fl-Istadium Nazzjonali bħal imċarrat minn ewwel ħajt illa nister inżomm lil Lando Norris illi jirbaħ it-tieni tellieqa konsekuttiva tiegħu. Il-McLaren għandhom xi upgrades ġejjin, Jiena m'iniex qed nara kbir. Pjuttost inħoss li ħadd riskju b'Lando, però issa naraw. M'iniex qed ngħid li l-McLaren se tieħu l-kampjonat, imma li se tgħid tagħha fejn se jmur ma neskludijiex jiena. Għal daqstant Lando Norris to win the Dutch Grand Prix. Naħseb illum għamilt erġajt ftit tażliet ħanseħ kontroversjali wejn, x'taħseb? Tal-endolol ma stennejtix, pero naħseb ħadd riski ma kienu riski bil-moħħ. Calculated risks jgħidulhom bl-Ingliż. Insomma, issa naraw se jiġri f'dan it-tmiem il-ġimgħa. Infakkarkom illi dan il-video jinsab ukoll disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna l kull min jixtieq jidħol jgħid tiegħu u jara l-videos preċedenti tal-programmi kollha li kellna
Bħala programmi infakrukom illi nhar it-tnejn jirritorna l-programm Botta u Risposta fejn se nitkellmu fuq il-futbol internazzjonali darba biss minn għada sas-sibt se nkunu qegħdin nagħmlulkom il-video reels tal-previżjonijiet tagħna għall-futbol lokali u futbol internazzjonali jien Roberto De Brincat u Renato Vella kif ukoll fil-weekend jiena u Renato se nkunu qed ndukom l-aġġornamenti live tal-logħbiet tal-Kampjonat Premier minn ġewwa l-istadiums rispettivi kif ukoll forsi jkun opportunità li nerġgħu nagħmlu xi intervisti. Wayne, final thoughts. Le, I mean, from one ritorna l-ura, like, naħseb kollha kemm aħna ħerqani għalih, sfortunatament l-aħħar tal-li Zandvoort, like fil-futur ġejjieni, għax nemmen li hija waħda mill-aqwa trakek hekk old school li għandna fil-kalendarju. Nittama li jkollna taliqa tajba Antonello passoltu forsi nkabbarlek il-vantaġġ. U jien nittama li dak id-distak innaqsu biss issa naraw se jiġri fit-tmiem il-ġimgħa li ġej. Il-lejl tajjeb sinjuri, uħudu ħsieb.